Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borch, flimkien ma' delegazzjoni Maltija, jinsab fi Vienna fl-Awstrija għal ftuħ tal-Kunsill Permanenti tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, li se jkun qed isir il-ħamis. Mill-bidu ta' din is-sena Malta ħadet f'idejha l-presidenza ta' din l-akbar organizzazzjoni ta' tip tagħha għall-ewwel darba fl-istorja, waqt li Dr. Borch se jkun qed jokkupa l-irwol ta' Chairman in Office. L-OSCE tħaddan rappreżentanti minn 57 pajjiż fid-dinja, mill-Ewropa, l-Amerika ta' fuq u l-Asja. Fuq il-medja soċjali il-Ministru Borch kiteb kif jinsab lesti biex jikkollabora u jiddiskuti triq il-qudiem għal futur reżiljenti u sigur. Fil-Kunsill Permanenti il-Ministru Borch fir-rwol ta' Chairman in Office se jippreżenta l-programm ta' tmexxija ta' Malta din is-sena. Malta nata din il-pożizzjoni prestiġjuża fuq il-bażi ta' reputazzjoni b'saħħitha li għandha, kif ukoll għal messaġġ konsistenti li twassal favur il-paċi u dialogu. Fit-tmum tal-Presidenza tal-OSCE ta' din is-sena kellu jkun hemm ukoll l-Estonja, iżda Russja u pajjiżi oħra favorija oġġezzjonaw. B'hekk pajjiżna ġie avviċinat biex imexxi hu. Bid-deċiżjoni formali dwar il-Presidenza Maltija tal-OSCE kienet imħabbra ftit wara deċiżjoni unanima mis-57 pajjiż membru. Kienu ġimgħat mimlija ħidma biex Malta tipprepara din l-opportunità storika, meta normalment pajjiż li jkun se jokkupa din il-kariga ikollu sena ċans. Kienu posta wkoll il-pajjiżi li joffrew li jagħtu uffiċjali mislufin għal sena u jaħdmu kemm hawnhekk fi Vienna iżda anke fil-kapitali, anke f'pajjiżna. U għal daqstant jiena ottimist illi issa b'din l-istruttura li għandna nistgħu naqdu bl-obbligi tagħna, inħallu din l-organizzazzjoni tiffunzjona u anke naraw illi twassal tagħti riżultati fuq il-ħidma varja tagħha. Ir-rwol ewlieni tal-OSCE huwa li toħloq pjattaforma ta' dialogu biex jiġu evitati l-konflitti u jiddiskutu soluzzjonijiet għal dawk eżistenti favur dinja aktar sigura.